Il-ġlieda tal-ex Prim Ministru George Borch Olivier favur l-innu Malti sabet posta fi ktieb bl-isem ta' Nation Pride and Dignity Borch Olivier and the National Anthem. Ktieb li dam jinkiteb 18-il xahar mill-professur Joseph Pirotta. L-isperani kien il-fatt li jsib dokumenti li qatt ma kienu deru qabel li juru kif George Borch Olivier, meta kien Prim Ministru ta' Malta, iddeċida li mhux se joqgħod għall-impożizzjoni Ingliża li l-innu Malti ikun il-God Save the Queen. Ma jkunx l-innu Malti. Id-dokumenti ġew fidejn Pirotta waqt li kienet jagħmel riċerka fuq l-istorja ta' Malta minn dokumenti mill-uffiċċju tal-Prim Ministru. Id-dokumenti li sab qalu kif Borch Olivier iġġieled biex l-innu Malti jibda jindaq f'attivitajiet pubbliċi fi żmien l-Ingliżi anke fil-preżenza tar-Reġina. Iżda qabel din il-pubblikazzjoni li Pirotta ppreżenta lill-Prim Ministru, dawn id-dokumenti qatt ma deru. U m'għamel l-ebda pubbliċità dwarha dak li kienet jagħmel. Qatt ma tkellem fil-pubbliku, ħlief darba snin wara fil-1974 fil-Parlament. U barra minn hekk daw id-dokumenti kienu mistura mitfunin letteralment u meta skoprejt il-balk tagħhom ta' dokumenti fil-Arkivju Nazzjonali Malti, allura stajt nibni l-istorja li fil-fatt ta' dak li kien ġara. Il-professur Pirotta diġà pubblika kotba u artikli fuq aspetti differenti tal-istorja moderna ta' Malta, suġġett li ilu snin twal jinteressah. Pirotta saħaq li issa li Nation Pride and Dignity ġie publikat jispera li l-qarrejja tiegħu japprezzaw l-identità u d-dinjità lokali. Jifhem li aħna bħala nazzjon għalkemm pajjiż żgħar ħafna għandna l-dinjità tagħna, għandna niġu trattati kif jiġi trattat pajjiż ieħor u dinha xi ħaġa li f'dal ktieb toħroġ li kien għamel Borch Olivier qabel konna qasbis indipendenti, konna kolonja, ma xorta kien jgħid aħna n-nazzjon Malti għandna l-karatteristiċi tagħna, għandna d-dinjità tagħna u tittiġi rispettata minn kull pajjiż ieħor.